L-uffiċċju tal-Kummissarju għat-tfal da sensila ta' filmati osra bilan li joħol u għarfin akbar dwar is-saħħa mentali fost it-tfal u l-adolosċenti. Dawn il-filmati ntwerew waqt konferenza tal-aħbarijiet nar il fil filgħodu u huma ntiżi li jgħinu mhux biss lit-tfal żdan l il-ġenituri biex jifmu aħjar minn dak li jkunu għaddejnu liedhom. Waqt konferenza tal aħbariet il-Kummissarju għat-Tfal Antoinette Vassallo tkellmet dwar l-importanza ta' relazzjoni b'saħħitha bejn il-ġenituri u l-uliet ħalli jkun komunikazzjoni reċiproka li tgħin l tfal ikun ukoll jaqsmu dak li għaddej minnu. Fil-fatt, Su Garsija, manager fih l-uffiċċju tal-Kummissarju għat-Tfal, spjegat li dawn il-filmati se jintwerew fl-iskejjer primarji u sekundarji tal-Istat u dawk indipendenti. Bek dawn il-filmati se jiservu ta' mezz addizjonali fl f'lezzjonijiet marbutin ma' l personali u soċjali ta' tfal u l-adolosċenti. Aħna għamilna tlet video slimkien ma' attivitajiet u rizorsi oħrajn pala kieta tal edukaturi biex nħol u iktar arfin fost tfal dwar is mentali u għom jitkelmu dwar l emozzjonijiet taħħom u la' fajt ikunu għaddej minnom għal jekk ikollom bżonna nka s lajnuna minn il-ġenituri u għadulti oħrajn ikunu jistaw min ħatjaw il-Ministru politika Soċjali u Drittijiet ta' Tfal Michael Falzon għal li dawn il-filmati u mod ta kif nistaw n-waslu li jiftijem mit u li jenu koll il-ġenituri li kunu viċin aktar tulliedom għax il-motif muħajjar imġieba u għatitudni li t attenzjoni. Falzont kellem dwar il-ħidma ministerjali fejn kontinwament issir hidma biex issaħħu drittijiet ta' tfal b'mod ħaj u li verament inħoloq bidla tanġibbli. Il-Ministru semma l-liġi tal-protezzjoni tat-tfal li tgħin lil dawk vulnerabbli bla vuċi u li ħafna drabi jispiċċaw maqbudin f'kontroversi legali. L-xxju ta' saħħa mentali sfortunatament hija ixju li qed narawha tolqod dejjem aktar nies. Sfortunatament ukoll qed narawha li dejjem tolqod ukoll persuni ta' ta' tenara.